Jien fejn semmur b'żewġ titfal u bla xogħol u bid-dejn. Aħjar nibqa' miegħu u nibqa' nistapporti. Dan huwa kumment li vittma ta' vjolenza domestika tat fi studju li sar minn 3 letturi mill-Università ta' Malta flimkien mal-Ministeru għall-Ugwaljanza biex jiġu identifikati diffikultajiet li jħabtu wiċċhom magħhom il-vittmi tal-abbuż. Is-Sur Holger Saliba mid-Dipartiment tal-Istudji tal-Ġeneru fl-Università ta' Malta qal li l-istudju li għaddej sena sħiħa u li r-riċerka li saret hija maħsuba biex ittaffi l-impatt tal-vjolenza fuq in-nisa fuq is-soċjetà Maltija. Skoprejna kemm fil-fatti huwa diffiċli illi mara li tkun qiegħda tesperjenza vjolenza titlaq minn dik is-sitwazzjoni u tfittex l-għajnuna. Kemmi fil-fatt diffiċli għaliha. Hemm ħafna fatturi li jaħdmu kontrija, fatturi li jistgħu jkunu kulturali, l-idea li l-mara tittoqgħod id-dar biex iżżomm il-familja maquda, tieħu ħsieb it-tfal, eċetera, eċetera. Anke jekk hemm il-vjolenza. Is-Sur Saliba spjega kif dan l-istudju sar biex jara x'diffikultajiet jaffaċċjaw kemm il-vittmi u l-professjonisti. Fl-istudju ħadu sehem 50 persuna, 23 vittma u 27 professjonist. Qal li bħala pajjiż għadna lura f'ċerti oqsma minkejja li hemm numru ta' punti pożittivi. Hemm ħafna affarijiet li huma pożittivi, waħda minnhom hija li għandek ħafna riżorsi, għandek ħafna qdiet volontarji li jaħdmu wkoll f'dan il-qasam. Forsi wieħed jista' jaħdem iktar biex jaħdem b'mod iktar ikkoordinat flimkien. Meta dik ngħidula interagency working fejn għandek diversi aġenziji li jaħdmu flimkien. Naħseb din hi xi ħaġa li nistgħu ntejbuha u mmorru l quddiem fiha. L-istudju jirrikomanda fost oħrajn edukazzjoni minn stadju bikri bil-għan li nkunu fost l-ewwel pajjiżi li mhux biss niġġieldu dan il-kankru iżda li l-kultura ta' pajjiżna issir waħda kontra il-vjolenza. L-istudju jsejjaħ ukoll l-iktar nisa fil-korp tal-pulizija bil-għan li l-vittmi jħossuhom komdi meta jmorru l-assaj jirrapportaw. Ingħad li l-maġġoranza tal-vittmi iħossu li l-korp huwa wisq maskili u li meta jmorru l-assaj jirrapportaw f'ħafna każi il-pulizija jgħidu lill-vittmi li m'għandhom xejn u jmorru lura d-dar. L-istudju huwa parti minn proġett nazzjonali intitolat Full Cooperation Zero Violence. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli qalet li dan il-proġett miex il-qudiem b'ritmu maġġel. Aħna bħala leġislaturi mbagħad iridu nagħtu protezzjoni lil dawn in-nies li jkunu f'dawn is-sitwazzjonijiet. Għalhekk qegħdin naħdmu fuq diversi binarji, qed naħdmu fuq il-binarju legali fejn qegħdin insaħħu l-liġi, qegħdin insaħħu r-riċerka ħalli nkunu nafu iktar fejn għandna dawn il-problemi. Il-Ministru Dalli temmettejt li fejn tidħol vjolenza domestika irid isir xogħol bla waqfien. Hija qalet li l-liġi l-ġdida se ssaħħaħ id-drittijiet tal-vittmi tal-vjolenza domestika.